Sa Novembru ta' din is-sena fil-Parlament se jitressaq abbozz ta' liġi li se jorganizza mill-ġdid l-industrija tal-gaming f'pajjiżna. It-tħejjiet għal dan l-abbozz ilhom għaddejjin huma maħsuba biex l-industrija tal-gaming tkun regolata aħjar b'mod li jirrifletti l-ħtiġijiet tal-lum. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari José Herrera wara li fl-ħajjim sitt kumpaniji tal-gaming bbażati f'pajjiżna kellhom l-assi tagħhom friżati bħala parti minn operazzjoni mmexxija mill-Pulizija Taljana. Dan wara allegazzjonijiet li kienu involuti f'ħasil ta' flus brabta mal-grupp mafjuż 'Ndrangheta. José Herrera qal quddiem dan il-każ ir-regolatur aġixxa minnu fih b'effiċjenza. L-industrija tal-gaming qed inkunu trasparenti ħafna. Ta' min jgħid u jinnota li wara kollox. Dawn is-sitt liċenzji li aħna sospendejna, il-promoturi tagħhom, daw il-kumpaniji għadhom liċenzjati f'pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea, inkluż l-Italja, u s'issa għadhom mhux sospiżi. Ġifieri ara kemm aħna seri kien hemm xamma ta' investigazzjoni u mal-ewwel ir-regolatur issospenda. José Herrera qal li jista' jkun hemm każi fejn wara li l-kumpanija tgħaddi mill-proċess ta' skrutinju, il-kumpanija tista' tiżgara waqt l-operat tagħha, xi ħaġa li diffiċli jkollok kontroll fuqha. Li matul dawn l-aħħar xahar anzi l-aspett ta' due diligence u l-aspett ta' skrutinju żidnieh mhux naqasnieh. Żidnieh naħseb huwa wieħed mill-iktar regolaturi fid-dinja ta' illi jissindika u jiskrutinja min japplika. Aħna niskrutinjaw mhux biss is-soċjetajiet li jiġu reġistrati, imma anke l-ħaddiema. Iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Gaming Joseph Kuxkiri sostna li wieħed irid ikun kawt quddiem din is-sitwazzjoni minħabba l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Fakar kif is-sena li għaddiet l-Awtorità tal-Gaming issospendiet 5 liċenzji ta' kumpaniji bbażati f'pajjiżna. Kuxkiri qal kif Malta għandha l-aqwa liġi tal-gaming huma l-pajjiżi Ewropej b'interess li jippruvaw li jdajfuha. Illi Malta hija qed tiġġieled battalja kbira u din importanti li nżommuha f'moħħna. Żommu f'moħħkom li l-pajjiżi Ewropej, sħabna li huma pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea, qegħdin jagħmlu ħafna tentattivi biex il-liċenzja Maltija tiddajjef. Herrera u Kuxkiri taw il-kummenti tagħhom qabel it-tnedija tal-Malta iGaming Seminar li se jsir f'Novembru ta' din is-sena. Seminar li attira bosta persuni interessanti fl-industrija kemm dik lokali kif ukoll minn pajjiżi barranin.